Sinjuri Maltin u Awċin, minnaw ftit sekondi oħra jibda l-programm Better Living. Ma tistax tlaħħaq mal-kontijiet għax il-paga ma servikx? Trid taqla aktar flus mill-kumdità ta' darek? Aħna għandna soluzzjoni għalik. Ħalli d-dettalji tiegħek fuq www.lvsmalta.com u nikkuntattjawk lura. Jew ċempel 9931-9646. Għand Pet Love tal-iklin minn barra li jintista taħsel il-kelb tiegħek fis-self-service dog wash, issa qed joffru wkoll servizz ta' grooming, fejn il-kelb jew qattus tiegħek jingħata l-akbar attenzjoni. Issib servizz ta' tqaxxir, ħasil, tindif tal-widnejn u għajn il-glands, kif ukoll tuħ ta' dwiefer. Kollox bluzu ta' prodotti tal-aqwa kwalità. Għall-appuntament ċemplu 27418-812 jew irrikorru personalment għand Pet Love triq Dunkarm li klin ħdejn ir-roundabout ta' Ħallija. Falsons, Bathrooms and Ceramics, Psyli Street, Santa Venera. Ta' tkun qed tippjana l-ikla tiegħek, ftakar li Prime Meat Chops joffrulek għażla kbira tal-aħam għal dieta bbilanċjata. Ixtri bil-aqal u żomm saħħtek dejjem f'moħħok. Għażel Prime, għall-aqwa kwalità, varjetà, servizz u valur għal flusek. Stil, kwalità u klassi. L-aqwa għal darek. Nirgrazzjakom ħafna li għażiltu tqattgħu dis-sija miegħi Paul and Vella l-programm Better Living. Kif tafu fuq il-programm tagħna, dejjem inżewwaq minn ħafna affarijiet, ikollna health, ikollna interiors, ikollna fuq il-pets, daqsxejn antiques, food care, minn kollox, daqsxejn minn kollox ħalli dak li jkun aġġornat bl-affarijiet li qegħdin jiġru madwarna rigward saħħa u l-ħajja tagħna Maltin u Awċin. U dak nħidu gost ħafna hawnhekk fuq il-programm li nġibukom short slots ħalli jidkom ukoll waqt li intkom għaddejjin forsi għattu bil-qiegħda ftit daqsxejn kmieni fil-għodu wkoll tieħdu kikra te jew daqsxejn kafe tgħidu ara. Ħaniqafna għal daqsxejn waħda il-Polan u l-mistidin tagħna. Fil-fatt minn hawn u ftit sekondi oħra jkolli l-Mr. James Muscat u Nutrition. Dik il-kelma nutrition, James, is-saħħa tagħna. 2017 iġġimgħa li għaddiet diġà bdejna nitkellmu kemm importanti speċjalment għat-tfal u l-anzjani, s'intendi għal kulħadd huwa importanti is-saħħa tagħna. Imma wkoll hemm l-għażla. Hemm l-għażla x'aħna nixtru x'indaħlu fil-refrigerator tagħna, fil-kabord tagħna. L-għażla hija f'idejna. U x'ekku. Biex inkomplu anke forsi fuq li tkellimna propju bħallum ġimgħa. Edin f'nofs l-xar ta' Jannar, it-tama li t-telespettaturi li qed jsegwu dan il-programm qed jassorbu ftit informazzjoni qed japprezzaw kemm hija importanti li nsegwu dieta bbilanċjata. Hawnhekk ħa nagħmel appell ukoll kif inħobb nagħmel is-soltu Polen. Aw ħafna kondizzjonijiet, aw ħafna nies li jibatu b'xi ħaġa jew oħra. Kemm huwa importanti li mqal darba f'sena nagħmlu test tad-demm. Nafu bil-problemi tal-obesità f'pajjiżna dawn huma kondizzjonijiet li jidru. Però jista' jgħid il-każ jiena m'iniex ġej mill-qasam mediku, allura ma nistax nidħol f'ċertu teknika, però nitkellem mill-esperjenza tiegħi. Bħala persuna li għaddejt minn ċertu diffikultajiet anke b'saħħti minkejja li kont noqgħod attent.
mela kemm huwa importanti partikolarment dawk in-nies li bdew jitlu naqra fleta meta tibda talaq l-40 u l-50 ċertu problemi iktar jibdew ikunu komuni. Importanti li nagħmlu test ta' dem għax ir-riżultat ta' dan it-test ħajuri biċ-ċar jekk hemm xi problema. Problema bil-kolesterol, problema bil-kliwi jew bil-fwiet. Tajjeb, ovvjament dejjem nieħdu l-parir tal-konsulent jew tat-tabib tagħna biex inkunu nistgħu nieħdu l-rimedju. Ma nibżawx, ġej. Daqsekku, daqsekku. Fent, din hija importanti ħafna x'ħafna drabi, n-nies jibżgħu le, mhux sabura xejn li xi ħaġa. L-lum x'qed nitkellem naqra fuq l-ħam abjad. Iva. Il-ġimgħa l-oħra ċċennajna kemm huwa importanti priorità ninsegwu dieta bbilanċjata biex aħna nkunu qed insegwu dieta bbilanċjata rridu nieklu ftit minn kollox, inkluż prodotti li jipprovdu l-protein. Hawnhekk qed naraw stampa ta' ċanga, ċanga friska huwa meqjus bħala laħam aħmar jipprovdi ħafna protein. Kif ukoll dik is-sustanza li bl-Ingliż nirreferu għaliha bħala għajn, bil-Malti huwa ħadid, il-sustanza tal-ħadid, il-laħam kollu jipprovdi dan l-element ta' protein, però il-laħam abjad għandu element aktar qawwi ta' protein. Meta nitkellmu fuq laħam abjad, qed nitkellmu fuq il-fenek, hawnhekk qed naraw ritratt ta' stuffat. Ma kemm inħobbu l-fenek. Il-fenek, a parte li hemm ċertu tradizzjoni fil-kultura fil-kċina Maltija, però il-fenek huwa laħam abjad u jipprovdi ħafna minn dan il-protein. Laħam abjad ieħor għandek il-tiġiġ, partikolarment is-sider tat-tiġiġ li huwa laħam abjad, is-sider tad-dundjan, għandek ukoll il-vitella. Il-vitella meqjus ukoll bħala laħam abjad, hawnhekk qed naraw is-sider tat-tiġiġ. Fuq ftit għaġin, ftit penne, plat bħal dan qed jipprovdi l-elementi kollha ta' dieta bbilanċjata. Għax għandek il-karboidrati provduti mill-laġin u għandek il-protein provdut minn dan il-laħam abjad, f'dan il-każ is-sider tat-tiġiġ innotaw li huwa mixwi. Manix għalfejn qudu nużaw ħafna żjut u ħafna qali kemm jista' jkun. Nkunu aktar konxi polen u l-laħam nibdew nixwuh. Meta ngħidu nixwu, ix-xiwi ifisser li inti tissajjar f'taġen jew fuq grill mingħajr il-ħeġġa ta' żjut. Ta' żjut, sewa. L-iktar l-iktar tista' tidlek il-laħam tiegħek bi ftit żejt ta' żebbuġa u tixwi. Il-laħam stess. Il-laħam stess. Jon kellek għandek it-taġen apposta tidlek ftit. Ftit. Tajje ftit, xkultant kuċċarina bizzejjed. Stamp oħra interessanti, waħda mis-snacks favoriti tiegħi, ir-wraps, chicken wraps, nistgħu nagħmluhom anke bil-dundjan, nistgħu nagħmluhom bil-vitella, bil-perżut. Inkunu naqra kreativi. Meta nkunu qed nagħmlu r-raps. Di hija xi ħaġa prodott illi jappella wkoll għall-tfal, però anke għall-adulti. Chicken wrap li tkun imżewqa bil-sider tat-tiġiġ, għandek il-ħxejjex, għaw minħob jitfall ħass, it-tadam, il-qamħarrun li huwa sweet corn. Importanti jekk jistgħu ma nżidux majonez. Tajjeb, nistgħu nagħmlu xi dressing ieħor, xi ftit hummus, xi ftit bigilla. Flok il-majonez, għax nafu il-majonez minn kejja li jagħti palat, però wkoll huwa mobbi bil-xaħam. Hawnhekk qed naraw il-sider tad-dundjan. Sider tad-dundjan moħmi fil-forn, laħam abjad kif qed taraw jidher ċar li s-sider tad-dundjan huwa healthy ħafna huwa wkoll laħam abjad irid ikun imsajjar sew kif bl-istess mod li nsajru t-tiġiġ. Incidentalment is-sider tad-dundjan nistgħu nixtruh tul is-sena kollha. Ħafna nies jaħsbu li d-dundjan huwa assoċjat biss mal-istaġun tal-miliet li għadhom kif għaddew. Fil-verità il-drumsticks tad-dundjan, il-dundjan u anke il-sider tad-dundjan insibu nixtruh mill-ħwienet tal-laħam tul is-sena kollha. U dak ukoll jiġi immaġina jiena mingħajr l-għadam mhux hekk. Le jkun mingħajr l-għadam, l-Ingliż huwa boneless, jiġi frisk, huwa versatili ħafna.
anka biex imbidlu mhux dejjem sider tat-tiġiġ. Nixtru biċċa sider tad-dundjan. Tista' tislajsja, tista' tixwija, tista' ssajra sħiħa, tista' tagħmla l-forn anka kif rajna fuq din l-istampa ftit ilu. Anki kiesa it-tiġiġ. Tista' tagħmel salad bis-sider tad-dundjan, tista' tagħmel wraps, tista' tagħmel sandwiches. Pala għandek ħafna valur fiha, xanki bħala prezz mhux xi ħaġa li tajt ara jiena. U kif qed tajt inti James, taskem tista' tuża it-tiġiġ m'hemmx u d-durjan. Fil-fatt it-tiġiġ naħseb bħala l-aħam huwa l-aktar popolari f'pajjiżna, partikolarment is-sider tat-tiġiġ. Però hawn ħafna options oħrajn u l-sider tad-dundjan huwa wieħed minnhom. Importanti l-invarjaw biex anka l-ikel jibqa' interessanti kif semmejt u aċċennajt il-ġimgħa l-oħra Polen. Importanti illi nimmoderaw. Jekk it-telespettaturi ma jitħallmu xejn minn dan l-intervent u jżommu f'moħħhom il-kelma moderazzjoni f'kollox. Ħafna importanti. Flikel, fil-xorb, fil-ħlewiet, ma niċċaħdux għax imbagħad ħankun għat intelfu l-pjaċir u li kell nafu partikolarment mal-Maltin u l-Awċin kemm huwa importanti priorità prominar minn ma niċċaħdu. Importanti ħafna li nimmoderaw u niklu u nixorbu bil-qies. Well done, James. Mr. Muscat dejjem jagħtina pari importanti għalina li talmu. Nitalmu iva, m'hemmx għalfej kif kien tagħmel għajja fil-qomi fl-antik, hekk ma tikolx kollox fuq il-plat jew ma tagħmlekx plat daqsinja mhux qed tiekol. Grazzja tal-Alla għandna minn fejn nażlu, għandna prodotti tajbin immens u b'hekk aħna nistgħu nrabu il-familja tagħna u lilna nfusna fid-dieta verament healthy. Grazzja ħafna James nintaqgħu il-ġimgħa dieħla. Issa biex inkomplu wkoll fuq il-healthy theme, ħa naraw daqsxejn waħda wkoll il-ġuż. Ħafna il-Luke Vella għal dawn il-juices kif qegħdin taraw kollox faċli immens. Tuffieħ, lumi, serli, stok. Għandek ukoll il-karotti, għandek il-parsley u għandek il-mint. Xej, għandek dawk l-ingredjenti importanti ħafna hekk ikollkom bżonn ukoll din nutrition value fuqhom sibuhom fuq il-Facebook page tagħna u b'hekk intkom u l-familja tagħkom dawn huma affarijiet faċli immens, ikollkom il-juicer fuq il-counter, mhux ġol kabinet, għax hekk ikun fil-kabinet diffiċli biex toqgħodu taqlawha, imma xi ħaġa importanti ħafna u xi ħaġa faċli immens meta intkom tkun qegħdin tagħmlu l-juices għalikom u għall-familja tagħkom. Issa minnu fiq ħammorru għal daqsxejn interiors u biex aħna jkollna l-juice verament qiegħda f'post tajba, irid ikollna kċina organizzata. Moħni fi kċina biss jiena, kif qed jgħidli Mr. Galia xej hi jintilef fuq il-kċina, ħalli nitkellmu fuq il-walk-in wardrobes. Mr. Galia, skużani l-ewwel ħaġa, imma walk-in wardrobes huma favoriti tiegħi wkoll. Iva. Kellek naraġa x'aħ darba kienet fuq il-kċina. Beautiful, beautiful, beautiful. Imma wkoll kif qed jgħidilkom Mr. Galia, ħalli nitkellmu fuq il-walk-in wardrobes. Mod kif għandna nqasmu l-wardrobe mod ħanitek sensat. Mhux titfa' kollox fuq xulxin. Fini, ovvjament ittara l-użu li għandek għalih u xi spazju jkollok. Sewa. Ovvjament. U tieħu ħanitek dak kollu li tista' minnu. Issa inti semmejt il-walk-in wardrobes. Hija xi ħaġa għadha mhux daqshekk komuni il-walk-in wardrobes. Imma popolari. Popolari ħafna. Għadna aktar marru dak il-gwardarob li jkun fihom sitt bibien, tmien bibien. Għadna limitati. Mbagħad ovvjament posti ġodda bħal huma qed naraw hawnhekk. Beautiful. Dejna nagħmlu walk-in wardrobes. Bħal istej ukoll twaxxik għax organizzata sa aħna m'għandx kemm ħajna xi nażammu għad-dar fil-ħajta kull jum organizzata. Imma jiena għandi motto, a place for everything and everything in its place. Ġifier jekk inti ħa taqla xi ħaġa ħa terġa' tpoġġiha fejn tkun. Ma meta jkollok ħafna ħwejjeġ speċi bħal mara tiegħi dejja tixxi l-ħwejjeġ ispazju qatmu biżejjed jiġri. Nistan immaġina. Ovvjament għawek hija maħduma mod maniera. Biex tidherek imma għandek kieku għandek kollox organizzat, għandek il-kxaxin fil-gwardaroba stess ju neħħejt ħafna minn drabi neħħew anke chest of drawers. Eżatt. Neħħew chest of drawers, għandek l-open shelves u mbagħad għandek il-hanging area. U ħafna minnhom dawn tajdi titkun vera twila li għad biex tilħaq. M'għandek problema ta' xejn dawk ikunu jinżlu. Kollok liver mal-ġemp. Tiġi bidaw il-gwardaroba għandek il-ħwejjeġ jinżlu ħdejk. F'dal każ daħlu ħafna kxaxen, Polen.
Iva, etna rom da, kukol, u għandek xaġen u xkafet kukol. Ta' minn kienet, il hanging area, għanajtek. Pero għamal ħafna xkaffi u ħafna xaġen, kadu l-użu għal-jom, ovvijament. Pero dan f'dal kas il-bedroom fejem s-sodda ma kellhom xejn laqas bedside tables, ġest is-sodda rridu ġedin. Dan huwa għasudja, dan huwa flat veru. U din oħra. Dan huwa post għanajtek Malta, ta' stima minni aħna. L-istess ħaġa. Għanajtek xin tarajk tajt hemm ħafna spazju moħħlex li għal nofs hija vojta, però użaw l-spazju li kellhom bżonn. Ma tidirix, però f'dil-kamra għam s-sinjer jrid speċi ta' toaletta għanajta kemm ġew stess, jiġri kellhom kell l-accessories tagħha hemmhekk u dik il-kamra ntużat apparti l-wardrobe. X'ħaġa bħal dik ukoll anke s-sifer u hekk, tipprepara kollox, hemm ġew tipakkja l-bagalja, hemm ġew again 99.9 dejjem ikollok xi laundry basket ukoll, hemm ġew ħalli inti meta tkun qed battal u dana kollox ġifieri mhux spazju moħli qed saġġ, huwa spazju li huwa kollhom bżonn jużawhom biex jippreparaw ruħhom għall-ġurnata, speċjalment dak il-ġe. Imma mbagħad fil-kamra tas-sodda dejjem pulita, once li tagħmel is-sodda. Sodda ġest is-sodda jew u bezzaj tables daqshekk. Eżatt. Oh, wow. Very nice. A man's closet. Ekku a man's closet. A man's closet, yeah. Beautiful. Ħanajtek hija tħares tgħi ukoll. Tpaxxik. U turik il-persuna minn kienet, ġifieri persuna kienet verament organizzata. U l-istess għamlu daħlu kollox fi għandek il-palmajn rajna l-kxaxen, n-dużaw flok il-ċest of drawers, pero mbagħad għandek il-xurek fija kollox li xkaffar tagħha ta' din kien jissetja l-għolli tiegħu ġifieri jekk għandek bħanajtek ħwejjeġ twal bħal huma coats tista' tissetja li xkaffi jinżlu l-isfel biex inti dendel l-oħrajn fuq jew bil-kontra. Użaw bħanajtek l-ispazju użaw b'mod ġifieri verament prattiku. Very nice. Dik kellhom maġempi oħra wkoll. U din idea ta' kif tqassam daqsxejn il-kxaxen. How nice. Ħajtek, għataġ tajt fuq n-nisa, n-nisa jkollhom ħafna accessories. Mhux hekk. Għandek iċ-ċunturini. Għax li ġimgħa jkollhom. No comment għal dak. Għax sunglasses ikollhom, belts ikollhom ukoll. Għamni kollu kollezzjoni ta' gravajiet jew. Dr. Frank. Ċunturini bħali li. Dak għandu bżonn għadda roba sieħ. Jiena nkun irid nqassam għam sewwa xdej uni. Ġifieri. Nifhem. Sabiha kwadra roba tkun organizzata. Jien daqsxejn iktar. Titpaxxa. Jien, meta aħna nkun qegħdin ngħidu fuq walking closet, ħafna drabi wkoll fid-djar antiki ikollok forsi landing jew taħt it-taraġġ. Tista' timmalgama xi ħaġa hekk? Tista' timmalgama. Tuża l-ispazju. Però fimni l-walking wardrobe tmur fil-kamra ħafna mal-kamra tas-soddom. Għalli ma raġuni għax inti qomt fil-ħodu għandek problem għandek n-sweet fija minn ġol n-sweet bħajt sejra għal dik il-ħagġa toħraċ minna ġa kollu tur jew l-ending. Però saret u koll, saret ġifiri. Mukin għan ġan għanti kif semmejt inti kollu mukma mara gwar n-qasmu. Dik fil-fatt ixtaq t-insaqsi kiela. Ġifiri saret kemmel darba għanajta, kħana mill-nija ġifiri. Għasmet mux bil-fors bil-ġever, biss saret ġifiri għanka bil-injam stess, ħarġu feature għal minġu l-injam. Dik il-grande sala, għabel flantikin jgħajdu la grande sala. Faċli ġifiri, xaħġa bħaldi. Emżon kollok kikun xaħġa ti għamem xafejn. Importanti kollok, ħafna darba għamlu ventilation, u koll ventilation għanka daw d-electric fence ġifijom extractors. Nafu l-lum d-lijaw. Li għanna ħna ma tajjeb li kollok ċertu ventilazzjoni, anka l-speċi għal ħwejjeġ, jom dawleku. Ġifieri tajjeb li kollok ċerta ventilation, u ma tiqamem xarfejn. Sewa, fil-fatti għalhekk qed nistaqsi l-Mr. Gali hawnhekk għax ħafna drabi we are do it yourselvers, imma irid noqogħdu attentu għal ċertu affarijiet anke jekk għandna xi ġilda jew żraben tal-ġilda, irid ikollhom ċertu postijiet fejn wieħed ikun jaf li għandu ċertu ventilations u the proper care for them, qed nitkellem sew. Għandna bżonn ifhem id-djar tagħna mbagħad ħafna mdita. Pollen u speċjalment fix-xitwa meta nużaw daw il-heaters, il-gas heaters li joħolqu ħafna mdita. Iħolqu problemi, speċjalment tal-ħaġa bedroom. Normalment l-lum din mur jekk jew ġa saqqu jew ġol ħwejjeġ. Sewa ħafna nirringrazzjak ħafna Ian, dan huwa parir importanti ħafna
kif qed dejjem ngħidilkom hekk intkom bżonn xi mistoqsijiet dejjem ibatuhom fuq il-Facebook page tagħna Better Living TV Show u aħna s'intendi ngħaddum ukoll l-esperti tagħna ħalli hekk huma jistgħu jikkontattjaw lilkom u wkoll jagħtukom il-parir l-informazzjoni li kolkom bżonn. Grazzi ħafna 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 qiegħed. Issa ħammorru għal daqsxejn riklami u kif dejjem ngħidu fuq il-programm Better Living hekk intkom għandkom bżonn minn dawn il-prodotti hekk jogħġobkom għamlu użu minnhom. Unicare Limited ta' St. Luke's Road Guardamangia jipprovdu servizz speċjalizzat, prodotti ta' kwalità u soluzzjonijiet għal persuni b'diżabilità u bżonnijiet speċjali ta' kull età. Għall-aħjar kura ta' saħtek u ta' madwarek, żuru lil Unicare St. Luke's Road Guardamangia. Botox minn design euro, 25% skont fuq trapjanti tax-xar. Six-pack bil-4D Vaser Lipo, neħħija tax-xar abjad bil-laser. Trattament tal-PRP għan-nisa li qed jaqalhom xarhom. Microblading 180 euro biss, neħħija tax-xar bil-laser. Laser kart għal-sena, nisa 390 euro, u rġiel 540 euro. Trattament ġdid fuq l-stem cells ġol-artrite tal-irkoppa. Dan kollu issibu ħan St. Mary's Beauty Clinic tal-Mosta. Tbati bxiu ġieħ fissaqajn, pexxun, irkubtejk jew darek? Għalfejn ma ċempilx lill-Amrita Foot Care and Wellness Center li jinsabu fuq il-bypass ta' Birgir Kara fejn issibu nies professjonali li jagħtukom parir fuq suletti speċjalizzati. Dawn is-suletti huma ta' benefiċċju għal min jaqleb saqajh, għal flat feet u għal ħafna problemi oħra. Isiru fuq l-għamla tas-siq u skont il-parir ta' podoloġista kwalifikat. Amrita, għal kull għamla ta' suletti u żraben speċjalizzati. Il-kċina li dejjem xtaqt, moderna jew klassika. Kif jista' jkun li għandek bżonn tbiddel il-fridge, il-cooker, washing machine, freezer, jew xi appliance ieħor u ma tmurx għand ir-radil ta' Bormla? Meta dawn mhux tal-li joħdulek l-oġġett il-qadim xejn, imma jagħtuk somma flus tal-oġġett qadim tiegħek. Meta tbidlu ma ieħor ġdid. Sewwa smajtu, jagħtuk sa 150 euro tal-oġġett qadim. Mela gawdi minn din l-offerta tal-Part Exchange ġenwina li r-radil ta' Bormla biss jafu jagħmlu. Ride Deal Bormla fil-pjazza din il-Bank of Valletta. Għall-akbar għażla ta' nuċċalijiet tal-vista u tax-xemx, irrikorru għand wieħed mill-ħwienet ta' Cathedral Optical imxerdin ma' Malta kollha. Jew ċempel fuq 21-226-020. Ningrazzakom ħafna li qattu segwu ir-riklami tal-programm tagħna Better Living. S'intendi l-programm tagħna jiex għandar illum, is-sibt u mbagħad il-ħadd ikun ir-repetizzjoni fil-għodu u anki Wednesday ukoll ikun ir-repetizzjoni tal-programm Better Living u dara ningrazzakom ħafna wkoll. Minna u ftit sekondi oħra ħajkonna segment tal-pets u tiskantaw x'iridu naħsbu ġiġa f'Jannar għall-annimali tagħna. Fatti kif kont qed ngħidilkom għandna l-korin xi kluna hawnhekk li dejjem ningrazzjak ukoll even though li jiena m'għandix il-pets, insib is-suġġett verament interessanti għax dak li jkun mhux l-ewwel darba wieħed anki babysits kelb, qattus, għasfur, eċetera, eċetera. U qabel ma kif qagħdet bil-qiegħda korin qatilha fuq xi xa nitkellmu u qatli fuq is-sunflower. I said, what, ġiġa?
U verament, edin fi jannar, fit-tini ġimata jannar, iridu ġiġan naħsbu għalija. Dan u għazmin illi dejjem nitkellmu, dan kull sena nitkellmu fuq Apollin. Dan u għazmin illi naraw x'ġara s-sajf li għadda. Essent fl kif jaf kull minn għandu kelb, isa hija in-nightmare tagħna l-owners illi tqisek tibża, xu hija xi ħaġa li aħna ħabba li noqogħdu Malta, aħna prona li ħabba it-temperatura sħuna. Din is-sandfly mhux għax tmur ħdej ir-ramel, mhux tipu. Jiena qatt ma mmur il-baħar, qatt ma mmur il-baħar jgħidu, imma. Assolutament. Sfortunatament, għalkemm għaw ħafna affarijiet x'tagħmel u issa żdiedu l-affarijiet u l-precautions li nieħdu ma' dawk li tkellmu fuqhom meta ikun żmiena, però qatt mhu 100%. Inutli ma nħorġu x'il-klib tagħna nżommuhom ġo bozza għax assolutament. Għal xejn jiena aħna kien dejjem ngħidu għamel kemm tista' kemm irid il-but u kemm tista' inti prekawzjonijiet fis-sajf. L-importanti issa kif qegħdin fl-aqwa tal-kesħa jannar frar, issa rridu nittestjaw x'ġara u għalfejn qed nittestjaw issa. Għaliex inti qed tgħid nittestjaw x'ġara fis-sajf? X'ġara fis-sajf li għadda. Nittestjaw issa għax nassumu inti ttestjajt f'Settembru. Aħna minna sa Novembru. Bisħana. Mela jnut li inti f'Settembru mortant il-vett għallek orrajt dal-kelb m'għandux sent fl-aj, ma gdimitux sent fl-aj. Jaf tikmu l-għada. Allura dan huwa żmien li nagħmluh għax bħalissa għandna l-kesħa m'għandniex biża ta' sent fl-aj. Allura jekk illum m'għandux sent fl-aj, nafu orrajt, mela issa nistennew sa ma tibda l-inkwiet sakemm jibda ġej is-sajf, u mbagħad nerġgħu nagħmlu dak li għamilna, sinjali li dak li għamilna. Kien tajjeb. Ħadem. Da kull sena kważi dejjem toħroġ xi ħaġa ġdida. Kullari, taru, sprejs u xampu, ġeri għaw x'nagħmlu. Issa, x'se nagħmlu? Ħamaru għand il-vett? Oħra ngħidulu irid nagħmlu it-test ta' sent fly. Jiena dejjem nissuġġerixxi, però kif dejjem ngħidu. Kulħadd hu jkun jaf l-affarijiet tiegħu. Illi kif ħan għamlu isna nżommu dal-appuntament ta' darba fis-sena mal-vett, apparti li ħamlu l-check-up, inti tista' ma tiċċekkjax biss għas-sent fly, tiċċekkjah ukoll għal l-affarijiet naqra l-oħra. Aħna ngħidulu il-pet profile, jiġifieri bil-blood test kif ikun ħajħol kedda u ġibidlu d-demm. Jittestja apparti għas-sent fly, kliwi, fwiet, white blood cells, red blood cells, dawn l-affarijiet. Biex jkun hemm. Biex jkun hemm xi ħaġa illi jisma' ara di ħajdi low ara għandna bżonn nittakilja u aħna nkunu qbad żnieha. Fil-bidu. Issa meta l-kelb mo qed juri l-ebda sentu nkunu biex kif ngħidu bil-Malti bċikka mort biex tittestja sentu lajk kif kont hemm ittestjajt. Undu ngħid illi hemm xi traċċa ta' xi ħaġa u nibdew nittakiljawha qabel ma kien ikun tard twist. Jiġri dika sa' silvet, ara kemm id-differenza fil-prezz, mhux flus kbar. Ara qegħdin ngħidu di isa darba kull 6 xhur. Darba kull sena. Darba kull sena, aktar u iktar ġifieri. Tista' tagħmel darba kull 6 xhur. U saħna nħobbu nħobbu l-annimali tagħna. Il-ħaġa hi illi prevention is better than cure. Jekk inti taqbad uġġett fil-bidu, mista' jkun grava dal-kelb, forsi l-kura li ħaj kollu bżonn ħa tkun vera mild. Mhux taf li qed ittieħi l-kura u forsi għal xejn. Issa x'se jiġri mela dinha tkellimna fuqha, x'se jiġri għal dawk minna illi f'jannar ħamoru nagħmlu t-test u l-vet ħajdinna. Għandna x'sant fly. Għandna sent fly. Tanta tanta. Assolutament mu ħaj jinbidel xejn fil-ħajja tal-kelb la darba aħna serna nafu li għandu sent fly mhux għax bdejna naraw xi sintomu u by the way għal minn nisaqsi s-sintomi jista' jkunu ħafna. Jista' jkun il-kelb qed jitlef il-pil, jista' jkun il-kelb qed jitqaxxarlu mnieħru, jista' jkun tara r-rimiet ta' jnejh daq xejn funny, jista' jkun qed jotor minn saqaj. Jista' jittieħed da minn kelb għalli. Le, ma jittieħedx. Dik hija biċċa biex nemmux kultant. Serħat ma għax dak li kun ikollu iktar minn kelb wieħed. Assolutament ma jittieħedx. Mhu anke jekk ġieli nsertaw każi fejn jkun hemm ftit nuqqas ta' informazzjoni wkoll. Jekk tisma' xi ħadd dan għandu sent fly tara l-oħra tiġbed il-kelb. Assolutament ma tittieħedx. Imma tajjeb li ngħidu għal il-ħaġa wkoll hux hekk. Mela, jekk aħna ndorna li l-kelb għandu sent fly u l-kelb il-vet għalin għandu sent fly, assolutament ma ħajjinbidel xejn. Ħajjibda jieħu l-kura, ħajkompli jieħu l-kura għal-omru, ħafifa, mhux ħajħorġu sintomi,
U l-kelb ħajkompli jgħix jiena dejjem inħobb ngħidilkom illi mod se għamel 8 snin bis-Centrlife. U ma miġ bis-Centrlife, bit affarijiet oħra. Imma tajtu l-kura. Imma għax indunajt meta f'Jannar mort nagħmel dak test u għal irej. Għandna naqra. U bqajna nżommu għaldejjem stabbli. Dik biss m'għandkom x'ningwetaw u sejdu għax qed nibżommur. Assolutament mhux il-każ. Morru għamlu t-test u jekk hemm xi ħaġa nittakili jew. Grazzi ħafna Corinne kif dejjem ngħidu. Once li għandna il-pet id-dar, il-pet iridu nieħdu ħsiebhom. Member ta' familja daqs kollha persuna li għandna li nħobbu aħna wkoll. Grazzi ħafna Corinne li ġew nintaqgħu l-ġimgħa d-dieħla m'għandhomux. Issa ħa morru għall-feature ta' Dr. Frank Farrugia. Dik l-ingravata daqsxejn mobija ħafna bil-pjis tal-pajjiżi, u xejn, Dr. Frank. Viva, l-iktar imma ta' Washington, ma' ovvjament ħajinbidel il-President, nawguraw li Mr. Trump jagħmel ġid biss. Hekk il-bambin irid. U llum is-suġġett it-tneħħija tal-vini, u xejn, Dr. Frank. Huwa suġġett li huwa loku bħalissa għax huwa żmien li jitneħħew imħabba li t-temp ikun iktar adattat ġifieri sħana waqgħet Peress li ovvjament ħafna mit-trattament jinvolvu li jridu nagħmlu l-faxex. Il-prevenzjoni jew ukoll importanti kważi daqs il-kura għax inti importanti li meta tagħmel it-trattament il-vini ma jerġgħux jiġu. Ovvjament xogħlijiet fejn inti tkun bil-wieqfa jew itqala jew inti ġenetikament predispost. Importanti li tilbes il-kalzetti apposta tal-vini li jkollhom il-pressure tagħhom graduated skont il-severità ovvjament tal-pressjoni tal-vini. Jeżistu wkoll anke pilloli, flavonoids fejn dawn ukoll jgħinu għall-prevenzjoni, ġifieri min joħodhom ikollu inqas ċans li l-vini jiffurmaw. Imbagħad ovvjament tat-terapija l-importanti jsir id-dijanjosi sewwa billi jsir ultrasound tal-vini għax importanti tkun taf kif qed naraw mill-slides fejn hija l-pressjoni tal-vini, fejn il-valves mhumiex qed jillaxkaw, fejn hemm valve illaxkat dak trid issir kura għalih. Ħafna drabi il-vini problema tkun fil-koxxa imma l-vina tidher fis-sieq. Allura bl-ultrasound ħad tkun taf eżatt fejn il-problema. Għax ovvjament jekk inti titratta mill-irkoppa l-isfel u fuq ma tagħtix każ, speċjalment jekk hemm valve fil-laxkat, il-vini jerġgħu jiġu wara 6 xhur sena. Hemm vini ħoxnin dawk li huma varikużi, hemm vini tan-nofs u hemm dawk it-red veins li jkunu ħjut li ħafna drabi iddejjaqhom in-nies. It-trattamenti ivarjaw minn laser, ikun hemm anki fejn jistgħu jsiru bl-injections ċertu likwidu, anke radio frequency u microwave trattamenti differenti li ħafna drabi jiġu adattati skont is-severità kemm huma kbar il-vini, ġifieri trattament tal-vini kollha jistgħu jsiru mill-kbar saż-żgħar. L-importanza li ssir id-dijanjosi tajjeb imbagħad wara tkompli l-prevenzjoni biex il-vini ovvjament ma jkomplux joħorġu. Proset ħafna Dr. Frank imma bħal dejjem ma nistgħux nifqu mingħajr ma jkollna ċajta. Eżatt. Mela assist Malti ieħor Baptist u li ieħor Rabbi Ludi. Dawn għamlu competition minu l-aħjar li kapaċi jikkonverti. Da marru fil-ġungla biex jikkonvertu l-orsijiet. Somma waslu kollha lura jirrakkontaw tagħhom. Beda l-qassis, għallhom jiena bdejt nippritkalu, beriktu bl-mambirek u rnexxieli, saħħartu u konvertejtu. Mar tieni wieħed il-Baptist, għallu jien ħadtu fell-ilma u koll ippritkajtlu u rnexxieli nniżlu u ammettu. Mbagħad ġie għall-Rabbi Ludi miskin u dan kien kollu mfaxxat. U ħarsu le, u għalilhom, għalilhom naħseb li għamel żbalt, għalilhom ma misniex bdejt bis-circumcision. Grazzi ħafna Dr. Frank. Kif għattilkom fil-programm li għadda l-ġimgħa li għaddiet, tiġi dejna nagħmlu daqsxejn spiritual quotes ukoll fil-programm tagħna. Din nażlu dawn il-quotes ħalli dak li jkun forsi speċjalment li huwa fil-bidu tal-ġurnata il-programm tagħna taqraw, tiflew, taħsbu daqsxejn fuq ukoll
U taraw kemm huma importanti wkoll nużawhom fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Anke forsi nitkellmu daqsxejn fuqhom mal-familji tagħna għax huma xi ħaġa verament importanti għalina li nkunu nafu kif għejxu n-nies wkoll minn fejn ġew dawn il-ħsibijiet, speċjalment il-ħsibijiet li qegħdin taraw hemmhekk minn San Francisco. Huwa xi ħaġa importanti ħafna għalina Maltin u Għawċin li nibqgħu wkoll nożu dawn il-quotes li qegħdin niġibulkom hawnhekk fuq il-programm tagħna Better Living. Issa minn hawnhekk aħna ħammorru għal daqsxejn riklami u kif dejjem ngħidu aħna fuq il-programm tagħna Better Living, hekk joġobkom hekk għandkom bżonn minn dawn il-prodotti għamlu użu minnhom. Unicare Limited ta' St. Luke's Road Guardamangia jipprovdu servizz speċjalizzat, prodotti ta' kwalità u soluzzjonijiet għal persuni b'diżabilità u bżonnijiet speċjali ta' kull età. Għall-aħjar kura ta' saħtek u ta' madwarek, żuru lil Unicare St. Luke's Road Guardamangia. Kull kura tas-saqajn kemm għat-tfal kif ukoll għall-kbar irrikorru għan tamrita li ninsabu fuq il-bypass ta' Birker Kara kif tikser għall-ġotta Paris. Importanti li jsiru check-ups għas-saqajn speċjalment tat-tfal li jkunu għadhom qed jiżviluppaw biex jevitaw problemi fil-futur. Għal aktar informazzjoni, ċemplu Amrita fuq in-numri li hemm fuq l-iscreens tagħkom. Stil, kwalità u klassi. L-aqwa għal darek. Dawn il-klip u l-qtates qed ifittxu l-imħabba u l-ferħ li int biss tista' tiegħu. Better Living qed joffrilek din l-opportunità bħala parti mill-kampanja biex inħajru aktar adozzjonijiet mis-santwarji. Ċempel issa fuq 7945-0170. Botox minn 90 euro, 25% skont fuq trappjanti tax-xar. Six-pack bil-4D Vaser Lipo, neħħija tax-xar abjad bil-laser. Trattament tal-PRP għan-nisa li qed jaqalhom xarhom. Microblading 180 euro biss, tneħħija ta' xar bil-laser. Laser kart għal-sena nisa 390 euro u rġil 540 euro. Trattament ġdid fuq l-stem cells ġol-artrite tal-irkoppa. Dan kollu issibu ħan St. Mary's Beauty Clinic tal-Mosta. Fuq xi xogħol nitkellmu llum ma' Stephanie Falzon, aħna ngħidula id-dar, il-home, il-house, il-crib, il-fejn serraħ rasi, id-dar tagħna. U aħna l-Maltin u Għawċin inħobuha ħafna d-dar tagħna. U b'hekk meta jkollna l-esperti magħna fuq il-programm Better Living dejjem ħajatuna parir importanti u llum ħa nittakkeljaw il-kamra tal-banju ma' Stephanie Falzon. Stephanie, flanti konna najdu u dik ġust il-kamra tal-banju. Xe? Mela. Ma kienieġ taqsa kien. Imma dażminijiet, kważi kważi, qegħdin nażlu li il-kamra tal-banju tkun daqsxejn ikbar minn normal. Nieħdu dak it-third bedroom nagħmluha il-kamra tal-banju. U xi id-diżejn tagħha li qed nagħmlu f'dawn il-kamra tal-banijiet.
tant edin natu ċertu importanza fija. U jekk taħsbu naqra, tkellimna naqra wkoll il-ġimgħa li għaddiet ir-resale value tal-proprjetà, bejt inti sadbieħa. X'sa tħalli warajk il-madum tal-art, il-kwamar tal-banijiet u forsi l-kċina. Eżatt. Jiġifieri daw jridu one il-kwalità trid tkun tajba. Jien dejjem ngħid kamra tal-banju tisservik ħafna ħafna snin. Trid twaħħalha u tinsiha. Right? U naraw illum ġibtilkom kwamar tal-banijiet tal-ussu. Kif naraw kif tista' tiddiżinja hawnhekk għandek dishwashing basins fuq in-naħa tax-xellug, mera twila biex mhux kull sin għandu mera waħda, però twila li tinkorpora li tagħti il-ġix sinkijiet. Faċċata nett hemm walking shower kbir enormi, għajdli daw il-kmamar kbar, però nieħdu edejat l-art skura il-ħajt ta' wara x-xawer. Ta' faċċata insali hemm it-twieqi. M'hemmhekk dak l-istess kulur tal-art tagħmel feċerek u l-kumplament tal-ħitan ikunu ċari. Il-walk-in għandha ħġieġa fuq in-naħa tal-lemin qed naraw it-toilet, jiġifieri. Tkellimna fuq is-safety glass ukoll kemm importanti li tkun tempered glass, però nixtieq ngħid li raġat invoga ħafna. Li najdu dik il-kamra tal-banju l-ussuża kemm hi sabiħa. Mela hawnhekk qed naraw madum id-dekorat, però mhuwiex qawwi d-dekorazzjoni id-dawl laced, it is laced, id-dawl qed jorik id-dekorazzjoni tal-maduma għax trid id-dawl jirrifletti naqra fuqha. Il-kuluri kollha moda, ċari, skuri, tikkoordina flimkien, di kollha ċara. L-effett naturali moda ħafna, jiġifieri effett ta' rħam, ta' granit, ta' injam, u tant jagħmel sabiħ. Kemm shower? Dik shower fil-kantiniera. Beautiful, beautiful. Dik din meta jkollok xi ħaġa bħal dik, anke kif ikollok kamra żgħira, skużani qed nidħol fl-għaqad. Imma tkabbar. Laqas tinduna mhux dik il-ħaġa għamilt cubicle tax-xawer u ħadit lek. Clear glass. The clear glass. Is ħafna sabiħ tagħmel sabiħ u aktar hekk għamilt xi ħalli li hawnhekk id-disin għamluh minn dut mal-kamra kollu ma kinti għamilt xi feature ġewwa x-xawer. Il-clear glass tal-lik tibqa' tara d-disin li tkun għamilt. Very nice. Di qed naraw kamra tal-banju oħra. Il-maduma effett ta' parke. Però xorta tliq. Beautiful. Jiġifieri, il-parke, l-effett tal-parke, il-maduma mhux matta biss tista' tiġi, tista' tiġi tliq ukoll. Mal-art għandek ġiex kuluri, waħdiva, waħda ċara, waħda skura, waħda ċara, waħda skura, u mbagħad mal-ħajt għandek kulur wieħed. Fil ġoxxawer ma' dik il-parti żgħira li ħirġa fejjem dik il-ġett system tax-xawer li qiegħda mal-ħajt. Hemmhekk huwa kollu mozaik. Il-mozaik huwa biċċiet tal-madum tal-injam ukoll, l-effett tal-injam ukoll. Imma baqgħet ħirġu sa barra mhux ix-xawer biss. Eżatt, il-ħajt kollu. Il-ħajt kollu, il-ħajt kollu. Beautiful, tagħmilek effett vera how sweet. Mela, il-fjuri kulħadd jagħmilli għadhom moda, qatt ma telqu minn moda. Affarijiet naturali dejjem jibqgħu hemm. Hawnhekk qegħdin naraw, mela, ġodha l-ħajt. Mela ħanibdew fuq naħa tax-xellug. Maduma plain. Għandek bordura żgħira, maduma plain. Ġiex madumiet mill-istess, jiġifieri issa il-madum kbir daqs il-plain, però mill-istess dekorazzjoni tal-bordura. Wara s-sink eżatt hemm il-możajk u raġaw waħda żgħira. X'fil laqas hemm simetrija fiha? Però x'xorta. Le. Għandek l-ewwel tin-nota l-mera. Bil-tap, ġofija. Il-mixer ħireġ minn ġol mera, għarax x-originalità. Beautiful. Can you imagine the guest bathroom? Bellezza, jena daw. Jiġu kien jena. Jimmeta nara xaħġa mux tassoltu, toġobni wis. Nice. Mela, għawek, di l-istess maduma li rajna qabel.
però fuq l-iskur biex nuri kif il-metodi differenti kif tista' tilab bil-madum u tikkrea diżin għalik partikolari individwali u oriġinali. Għal penthouse bellezza di peress iskura tkun daqsxejn fl-għoli għal dakid daw. Daw l-importanti li jkollok tieqa kbira u ovvjament ma tkunx isfel net iżda ma tkun il-fuq. Imma kien ti isfel net nistgħu nażlu l-oħra l-ċara. Hawnhekk qed narġgħu naraw, qed narġgħu naraw il-madum id-dekorat, però id-dawl qed jorjuna qed tara, jiġifieri id-dawl tal-kamera li ħadet li tratti qed jirriflettilek biex tara d-diżin tal-maduma stess. Qed naraw sink kien hemm is-sinkra qara fuq l-antik il-bani wkoll. Din oħra qed tara jiġifieri mela għandek ħafna stili ta' madum. L-ewwel net id-ditti kbar tridu tkunu tafu li meta jagħmlu sensiela ta' madumma mill-istess sensiela ikun hemm iċ-ċar, ikun hemm l-iskur, id-dekorat, il-plejn, ikun hemm il-kbir, iż-żgħir, il-bordura. M'hemm xafej tażel kollox, tażel minn li hemm bżonn. Però importanti li dejjem tadatta għall-kamra tiegħek. Għax ħan nerġa' ngħid xatt mal-ewwel itratt, kamra kbira kienet, allura fil-ħed ġis-sinkijiet, fil-ħed walking shower kważi ta' sitt piedi kienet. Però inti dejjem adatta għall-kamra tiegħek, mhux għax rajt ant il-ġari u rajt titrat. Li tieħu l-idejat huwa importanti, però adatta għall-kamra tiegħek, il-kamra tiegħek trid tagħmilha tidher l-aħjar li tista' u hekk suppost mingħand min tixtieri tgħinek, però hekk m'intix komda ġibu designers, illum taf kemm għandna designers tal-affari tagħhom, aħna l-arti qiegħda fil-Maltin. Għax designing hija parti mill-arti, eh? U ħafna drabi n-nies jgħidu, imma dik qiegħda fitrat. Imma madum tista' tagħmel. Il-madum. Sink! Kollu bżonnu, ġifieri tista' tuża li. Hemm xafej tagħmel tnejn, tagħmel wieħed. Imma dejjem tadatta l-kamra tiegħek. Dik hi l-iktar importanti. Dak hi trick. L-iktar importanti ħudu pari. Għakkex kif dejjem tajdilkom Stefani Falzon. Meta wieħed qed jagħmel speċjalment kamra tal-banju hija xi ħaġa, speċjalment ta' żminijiet m'għandix nużaw copper piping li ħajsaddulek u affarijiet, ġifieri kamra tal-banju ħasservik iktar u iktar għax m'għandekx problemi. Grazzi ħafna Stefani, nintaqgħu l-ġimgħa d-dieħla u Stefani Falzon dejjem iġibilna affarijiet verament edejat żbieħ biex inżejnu d-dar tagħna. Issa ħamorru għall-parti tal-programm li aħna qegħdin insejħu l-Antiques imma aħra għawx sibtilkom din il-ġimgħa. Suppost ħaltaw ġew biex insib ħafna porċellana. Waqt li qegħdin induri jiena u s-sinjura għandli li jara dil-borża dil-garbage bag aqbad warmi kollox. Għad li minn tuntun għatela ħana għara xem. U kif taħta? Aw! Ma ngħidilkom x'kemm għax jiena ma qatx not! Kaxxi ta' suffarini! What the heck? Meta rawhom! Wieħed wara lieħor ta' riklami sa fejna fien rajt ukoll hawnhekk xi anniversarju ta' xi ħadd, souvenirs di tar-reġina di insertat għandha is-suffarini kollha laqqas għandek waħda imqatta minna. Or tagħlim ma' Pulan, dan x'se nagħmel bihom jien? Aw collectors. Aw kolleg, fil-fatti għan ħan jidilkom ek. Dejjem ngħidha di, ħafna drabi jgħidu li pojan, se nibda nġemma, ifimni. Ma nixtieqx nom fuq ħafna. Immaġinaw, meta sibu kaxxa, di, per eżempju, di Savoy Hotel, ma nafx għadhom x'jagħmluhom tal-Ingilterra għadhom il-post għadu jisir. Kollox, naħseb ta' kull pajjiż li kull oġġett li qatt sar hawn ġew qegħdin. So wieħed jista' jibda jġemma' dawn is-suffarini, dil-kaxxi tas-suffarini. Dawn huma wkoll miniature works of arts. Jien narhom. U meta ssib waħda li forsi l-kumpanija għalqet, forsi anki għandek data fuqa, forsi wkoll rari ħafna ikun hemm is-suffarini ġol kaxxa. Wkoll. Tiftakru fil-programmi li għaddew qorejtilkom dik il-ashtray xi ħaġa bħal di kienet tkun
ġofija, ma kien hemm dik il-little bitcha on the side ta' għadnubo, xaġa bħal di kienet tkun ġofija. Fint, l-iktar importanti meta wieħed ħajġa mal xi ħaġa bħal di, hekk jista' jkun, meta anke sibu xi ħaġa bħal di, ipprovaw sibu kumpaniji li m'għadhomx jeżistu. Issa tgħidli ponele m'għandx valur hemm. Varud li wieħed qed jieħu l-paċenzja biex jibda jġemma xi ħaġa. U wkoll hekk jien ngħidlek, kull waħda minn di euro. Immaġina x'hawa ġew. Hekk kull waħda minn di hija euro, tuha collector. Ti hija, laqas naf what it says over here. Kollha hotels, arawhom hawnhekk. Qed tarahom? Ġifieri di xi ħaġa sabiħa. Anki tajt ħanajt għażar neħu suffarini minnhom. Imma jiena wkoll sibt collectors li bil-galbu jiftħuha il-kaxxa. Alright? Jagħmlu il-parti l-iktar sabiħa, jagħmluha ġo album u hija xi ħaġa li wieħed jista' jġamgħu jibda ma jirkedix ħafna flus. Imma, għawek, għarana, għaw kem trit. Għallum għani għafa, oh, what's this one here? Laqas etna rasew, laqas nafxet tajt għawek, xie bini. Look how nice. Għatarawa? Għallum għani għafa għawek, inkomplu ġimma diħla. Qed ngħidilkom laqas rajt il-qiegħ ta' dik il-borża hemmhekk mimlija kaxxi ta' suffarini, eċetera, eċetera. Dawn huma affarijiet li kif għadtilkom fil-feature xi ħaġa sabiħa li forsi jixtieq jibda jġema' huma jiswewx ħafna flus. Again, hawnhekk fuq il-programm tagħna Better Living nixtieq infakkarkom biex tmorru tagħtu id-demm, sibu ftitħin, morru għatu borża demm, ħalli dejjem ikollna il-supply tad-demm on the reserve u jkollna over and above li għandna bżonn, isibu ħafna x'jagħmlu bid-demm mill-white blood, red blood, eċetera, dan jiena musa nidħol fl-affarijiet teknika. Għada ħdej il-sbitar San Luqa, parking mhijiex problema ta' xejn, ġifieri m'għandniex fejn noqogħdu ninkwitaw fejn ħan nipparkjaw. Tkun qegħdin tagħtu rigal għal xi ħadd, iva naf li għadda l-miliet, ta' m'hemmx fejn jkun il-miliet biex nagħtu r-rigal aħna, speċjalment aħna daqskemm aħna ġenerużi l-Maltin u għawċin. Mentri jekk immorru nagħtu dik il-borża demm in-nisa kull erba' xhur u jiġi kull tliet xhur u dak ikun qegħdin nagħmlu xi ħaġa verament sabiħa. U nnuru t-tfal li qegħdin immorru nagħtu qudiem ħalli huma jkunu il-blood donors tal-futur. Ta' dan nirringrazzjakom ħafna. Nixtieq nirringrazzja ħafna l-isponsor, nirringrazzja lilkom it-telespettaturi li jkunu hemmhekk segwu il-programm Better Living u s-sintendi nixtieq nirringrazzja l-istaff kollu tal-One Complex. Minnhom aħna ma nistgħu nagħmlu xejn. Grazzi ħafna. Nintaqgħu l-ġimgħa d-dieħla. Better Living jirringrazzja lil Windsor Interiors, Palzon Bathrooms and Ceramics, Prime Limited, Amrita Footcare and Wellness Center, Pet Love, Right Deal, Unicare Limited, St. Mary's Clinic, il-ħanut ta' Shabby Chic għall-Amara tas-Sett, Ausonio and Christine Florists, Pinkish Line għall-fotografija, u għaddera ta' Polen nirringrazzjaw lil Cathedral Opticians, Eva Garden Gino għall-makeup u l-kura tal-ġilda, Natalie's Hair Beauty Lounge għax-xar u Adams Exclusive Ladies Wear and Accessories għal-ħwejjeġ. Il-kċina li dejjem xtaqt, moderna jew klassika. Għand Pet Love tal-iklin minn barra li jintista taħsel il-kelb tijak fi self-service dog wash, issa qed joffru wkoll servizz ta' grooming, fejn il-kelb jew qattus tijak jingħata l-akbar attenzjoni. Issib servizz ta' tqaxxir, ħasil, tindif tal-widnejn wejn il-glands, kif ukoll tuħ ta' dwiefer. Kollox bluzu ta' prodotti tal-aqwa kwalità. Għall-appuntament ċemplu 27-418-812 jew irrikorru personalment għand Pet Love triq Dunkarm li klin ħdejn ir-roundabout ta' Ħallija.
Falsons, Bathrooms and Ceramics, Psyla Street, Santa Venera. Ta' tkunet t-pjana li klatijek, ftakar li Prime Meat Chops joffru lek għażla kbira tal-laħam għal-dieta ibbilanċjata. Ixtri bil-aqal u żomm saħħtek dejjem f'moħħok. Għażel Prime, għall-aqwa kwalità, varjetà, servizz u valur għall-flusek. Do you work a lot and earn a little? Do you want to earn an extra income? We have an effective income solution for you. Leave us your details on www.lvsmalta.com and we will contact you. Or call on 9931 9646.